L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hija kienet fit-tqala u bdiet tajjat bl-uġigħ tal-ħlas u dbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor, ara dragun kbir minn lewn in-nar, b'7 irjus u 10 tiqrun, u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U d-dragun mar qatt quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi wildet iben, tifel, li kien qatt irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Flemintek is-sultan fid-dawl tal-glorja. U li tis-sultan jiġu jilqawk. Flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Isma' binti ħares u għati widen, insa l-niesek u l-dar missierek. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Jixxenna is-sultan għal ġmielek, għax hu sidek, għatih qima. Ix-xebbit jiġu bana ta' ferħ u għajjat, jieħtlu fil-palazz tas-sultan. Flemintek is-sultan fid-dawl tal-glorja. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti. Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll iseħħ ilqgħu minn mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu, meta jerġa' jiġi. Imbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna fidejn Alla l-Missier, wara li jkun eret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jsaltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh, l-aħħar għadu li jinqeret il-mewt. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet il-Marija s-selmilha, it-tarbija qabżet fi ħdana u Eliżabetta mtliet bl-Ispiritu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi? Għax ara malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija qabżet u tqanqlet bil-ferħ fi ħdani. Iva ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqalilha min-naħa tal-Mulej. Imbagħad qalet Marija: ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej
u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi, għax hu xaħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis hu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinferex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Hu wara l-qawwa ta' drieħu, xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom, niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-għonja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil missirietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-Mulej.